Il-Pulizija qed tinvestiga l-każ fejn whistleblower qed jallega li r-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, Anthony De Bono, kien jibgħat lil nies jagħmlu xogħol privat u jħallasom minn fondi pubbliċi. Dan fl-istess waqt li Giovanna De Bono ħarġet tiddefendi l-pożizzjoni tagħha. Tarif li għandu One News jgħid li l-investigazzjoni saret iktar aggressiva nhar il-ħadd stess wara li l-istorja kienet żvelata fil-Malta Today. Jidher li l-Pulizija bdiet tanalizza l-files rilevanti filwaqt li tkellmet ma' diversi persuni fosthom Anthony De Bono nnifsu. Il-ħadd wara nofsinhar kien hemm pulizija ħdejn l-uffiċċju tal-Public Works f'Għawdex filwaqt li oħrajn deru għassa fi Pjazza San Franġisk ħdejn il-Ministeru ta' Għawdex. Dan il-każ idur ma' allegazzjoni ta' whistleblower dwar skema illegali li permezz tagħha kontratturi mqabbda mill-Ministeru ta' Għawdex kienu jagħmlu xogħol għal dawk li potenzjalment setgħu kienu votanti tal-eks Ministru. Minflok jibgħatu kont ta' dak ix-xogħol, kienu jibgħatu kont ta' xogħol li ta' parsi kienu wettqu għall-Ministeru ta' Għawdex. L-eks Ministru Giovanna De Bono ħarġet tiddefendi l-pożizzjoni tagħha u qalet li tiġħad kategorikament l-akkużi li qed isiru. Qalet li dak li jingħad fl-aħħar sigħat qed jintuża b'mod partiġjan u għal xi raġunijiet ulterjuri ta' Joseph Muscat. De Bono qalet li qed tiddefendi isimha kif qiegħed jagħmel żewġha. Jiena lesta nirrepeti dan taħt ġurament u nikkopera b'kull mod ma' kull investigazzjoni li qiegħda ssir. Żiedet tgħid l-eks Ministru ta' Għawdex li fl-istqarrija tagħha issoktat tattakka lill-Prim Ministru. L-istqarrija ta' Giovanna De Bono ħarġet 10 minuti qabel bdiet konferenza tal-aħbarijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u madwar siegħa wara li One News żvela li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said kien qed jagħmel pressjoni fuq il-kap tiegħu biex iġela tirriżenja. Dan bl-argument li ma' Giovanna De Bono, Simon Busuttil kellu juża l-istess kejl li juża mal-eks Ministri Nino Zammit u Michael Falzon.